Il-kurritur li mill-palazz presidenzjali jagħti għall-ġonna ta' San Anton issa għandu bust li jfakkar li l-ewwel qaddis Malti kanonizzat, San George Preka. Dan il-bust kien jinsab fis-sagristija tal-kappella tal-palazz u għalhekk ftit kien jitgawda. Ir-rabta bejn il-presidenza attwali u San George Preka tmur li lil mill-bust, mill-raġel tal-president, is-sur Edgar Preka, jiġi minnu mill-bot. Arronne ħuh jiġi l-bużannu tiegħi. Is-sur Preka għal li huma jiftakarx lil Dun George billi kien għadu żgħir wisq, iżda rrakkonta żewġ esperjenzi li kellhom membri tal-familja tiegħu. Ħud iva kellhom esperjenza kell muħu dawek, niftakar darba l-muħti mor għandu kellha xi eżami tas-sekondarja, għadu tsiegħtlu ta' sipleħna dim l-eżami. Għallent istudjajt, għadlu mala ma studjaj, mela ħadd diżu għalha mhux serraħ rasek. U l-papa wkoll meta kien żgħir kien ma jflaħx, sew u tiftakar ommu. Il-nana tiegħi fejn kien ħaddiet u għandu biex jitlob għalih u insomma kien dak kien Marku l-sew. Stqar li fit fulitu kien qrib tal-kelma ta' Dun George, saċerdot djoċesan u fundatur tal-mużew, soċjetà li waqqaf bil-għan ix-xeret it-talim tal-Vanġelu u Ġesu ikun magħruf u maħbub. Ir-relokazzjoni tal-bust ġiet inawgurata mill-President Mary Louise Colero Preka u l-Arċisqof Charles J. Scicluna fl-għodwa tal-festa liturġika ta' dan il-qaddis. Il-President ġiet ippreżentata b'żewġ relikwi ta' San George Preka, parti mit-tebut u parti mix-xalla li kien jilbes. Il-ġurnata tal-festa ta' San George Preka tfakkar il-ġrajja ta' 9 ta' Mejju ta' 14 il-sena ilu, meta quddiem folla kbira il-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni ibbejatifika lil Dun George Preka, pass li wassal għal-kanonizzazzjoni 6 snin wara.